Bżonn illi il-poplu jwassal leħnu ma nistawx nissoktaw bil-kultura ta' xejn buxejn, ma nistawx nibqaw nibżaw noħorġu ħedna fil-għaxija. Aħna maħna se naqtaw qalbna qatt. Sostni dan id-deputat parlamentari nazzjonalista Rebecca Borċi kif indirizzat attività politika fih dan il-każin tal-Partit Nazzjonalista fl-Imqabba fejn qalet illi mill-2017 l-hawn minn dak il-jum traġiku fejn ġiet assassinata l-ġurnalista Daphne Caruana Galizia pajjiżna spiċċa f'realtà oħra. Filwaqt li ringrazzjat lil ġurnalisti tal-ħidma tagħhom fejn minkejja l-isfidi li jħabtu wiċċhom magħhom xorta waħda jibqgħu jikxfu jikdbu l-istejjer ta' verità, hija insistiet dwar il-bżonn li pajjiżna jerġa' jsib l-eruq tiegħu. Rebecca Borċ saħqet illi hawn żgħażagħ li qed jitilqu mill-pajjiż għax m'għadhomx jaraw tama iżdar minn hekk m'għadhomx iħossuhom siguri f'pajjiżhom stess. Filwaqt li saħqet illi minkejja li l-gvern ta' Roberta Bela jrid jostor il-vuċi tal-oppożizzjoni b'kull mezz possibbli wasal iż-żmien illi l-poplu isemma leħnu bħal m'għamel fil-passat. Għalhekk hemm bżonn insemmaw leħinna kif għamilna fil-passat. Ma nistawx naqtaw qalbna. Naf li mhux faċli, imma huma hekk iridu li aħna ma nagħmlux xogħolna. Mhijiex faċli, naf li mhix faċli, imma serħu raskom, ħanaslu. Għax aħna, il-Partit Nazzjonalista, iddeterminati li nġibu l-bidla u flimkien magħkom konvinti li iva naslu. Fil-waqt li deputat parlamentari nazzjonalista Evan J. Bartolo insista dwar il-kritika kostruttiva li għandu bżonn jibda jisma' dan il-gvern fejn saħaq li l-Partit Nazzjonalista qatt ma waqaf joħroġ bi proposti u insista dwar l-isfidi li preżentament pajjiżna qed jaffaċċa dik tal-oli tal-ħajja bil-prezz tal-ikel kull ma jmur qiegħed jola tal-kwalità tal-ħajja u tas-sigurtà kif ukoll dwar il-fatt li hawn biża' qalb iċ-ċittadini. In-nies illum qed jibżgħu jitkellmu x'jiena nintaqa' ma' ħafna nies, jiena llum hawnhekk hawn bniedem ġiegħu. Għalli niġi jiftaq għalli ma jina wara l-kamera ħanoqgħod għax jekk jarawni, ikeċċuni. Dik is-sigurtà, dik id-demokrazija, da kull pajjiż li tgħix fih inti. Li inti f'dan iż-żmien m'għandekx id-dritt li tesprimi l-opinjoni tiegħek. Evan J. Bartolo saħaq li taħdan il-gvern il-korp tal-pulizija spiċċa b'nuqqas ta' riżorsi u motivazzjoni fejn dan il-pajjiż spiċċa fi klima soċjali li lanqas iż-żgħażagħ ma jridu jibqgħu jgħixu fiha. U insista li bħala ġenituru nannu jinsab imħasseb għal uliedu u neputijietu filwaqt li insista sabiex dan il-gvern jindirizza s-sitwazzjoni ta' dixxilpina fil-pajjiż b'mod mill-aktar serju. Għallaqstant saħaq li huwa jemmen li verament il-Partit Nazzjonalista għandu nies ta' kwalità li dan il-pajjiż verament għandu bżonn.